Jeżistu iżda bil-standards fil-partit, ngħidu ħaġa u nagħmlu oħra, nikkritikaw xi ħaġa imbagħad nistana stess jagħmluha. Il-poplu dawn l-affarijiet jarhom u ma jistax joħodna bis-serjetà. Il-problema li l-partit maħkum minn klikka żgħira ta' nies li ħadd ma jistalihom. Dawn huma r-rovina tagħna. Hekk sostniet persuna viċin ħafna tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li din il-ġimgħa tkellmet ma' One News fuq il-kundizzjoni tal-anonimità. Waqt li indika li l-istess persuni tas-soltu mill-ferra estremista, is-sors irrefera għal programm ta' ċittadinanza u investiment ta' pajjiżna u l-attakk li ilhom jagħmlu fuq esponenti tal-PN ewlenin fosthom David Kaza u Roberta Mezzola. Kif nistgħu nkunu kredibbli fuq dan is-suġġett? Kumpaniji legali li għandhom rabta ma' nies tagħna stess għamlu flejes kbar mill-beħ tal-passaporti. Għandek lil Edward De Bono li xebajjat kontra dan il-programm imbagħad qiegħed fid-ditta legali flimkien ma' Fenek ibijaw iċ-ċittadinanza. Hemm wieħed mit-tfal ta' Gonzi li jaħdem ma' kumpanija legali simili. Miegħu taħdem ukoll Mart Kerol. Hemm Derin Karabod li d-ditta legali tiegħu tippromovi l-beħ taċ-ċittadinanza. Hemm Malcolm Mifsud li kull nhar ta' ħadd ikun fuq ix-xandir jikkritika l-beħ tal-passaporti u stess huwa aġent kompla s-sors. Enfasizzaw koll imbagħad meta dawn tinġibdilhom l-attenzjoni jieħdu għalihom u jgħidu kulħadd familja għandu u kulħadd irid jiekol. Is-sors irrefera wkoll għat-taħwit fil-Kunsill Lokali ta' Ħararaw li wassal biex is-Sindku Helen Gawċi tiġi sfiduċjata u wara li tilef il-maġġoranza bir-riżenja tal-Viċi Sindku Franceska Attart Meħdanu, il-PN spiċċa b'żewġ siġġijiet minn 5. Ma' One News is-sors saħaq kif jista' l-kap jittieħed bis-serjetà meta jitkellem dwar rispett lejn il-votanti, meta kunu stess iħalla lil Carol, Jason u l-kumplament jużawh biex ineħħu lil Adrian Delija mit-tmexxija. Dawn ma setgħux kienu iżjed antidemokratiċi, b'referenza għal fatt li t-tessierat tal-Partit Nazzjonalista kienu vvutaw lil Delija biex ikun kap fl-2017, iżda dawk tal-Blue Heroes ġew jitmejlu minn dan u baqgħu sakemm qaxtuh 3 snin wara.